Permezz ta' ftehim iffirmat bejn Sport Malta u l-klabb tal-futbol Naxxar Lions art f'żona magħrufa bħala ix-Xewki għaddiet għand il-klabb ċens għal 45 sena. Bekk il-klabb qiegħed f'pożizzjoni ħafna aħjar biex jamministra din l-art filwaqt li issa jista' wkoll jippjana fit-tul u jaħseb għal faċilitajiet sportivi tiegħu. Mill-ftehim li jagħti inċentiv lill-klabb biex jinvesti se jgawdi wkoll il-youth nursery tal-klabb u bi ftehim fil-ħinijiet tal-iskola il-proprjetà se tinfetaħ għall-użu tat-tfal tal-iskola. L-iffirmar tal-ftehim kien ippresedut mill-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima li qal il-Gvern huwa impenjat li jipprovdi aktar spazju fil-pajjiż għal faċilitajiet sportivi għalli dan huwa ftehim ieħor li juri l-impenn tal-Gvern biex jgħin lill-assoċjazzjonijiet u għaddiet sportivi f'kull livell għalli din l-għajnuna hija parti mill-pjan u l-viżjoni tal-Gvern li jsaħħaħ is-settur sportiv biex ikompli jolli l-istandard tal-isport f'pajjiżna anke fil-livell ta' klabs u assoċjazzjonijiet. Il-Ministru Grima qal li f'pajjiżna nistgħu niftaħru li għandna klabs u assoċjazzjonijiet sportivi li huma b'saħħithom u li qed jagħmlu l-ġid fis-soċjetà Maltija u għalhekk ġid fit-tfal tagħna permezz tas-sussidju ta' 95% li huwa parti minn skema ta' Sport Malta, il-klabb se jħallas ċens ta' 563 euro fis-sena minflok il-valur attwali ta' aktar minn 11,000 euro. L-ammont imħallas mill-klabb jitpoġġa fi Sports Fund li jiġi utilizzat għal aktar investiment mill-ġdid fl-isport lokali.